meta n-natura ssejjaħlek, insomma kulħadd ikollu bżonn jagħmel xogħlu le, imma illum il-ġurnata tlesti, tiflaxxa u tinsa kollox. Il-mistoqsija dwar kif għandna niddisponu mid-drenaġġ hija waħda ta' uġigħ ta' ras illi ilha magħna għal eluf ta' snin. Mill-bidu nett illi l-bniedem beda jgħix f'komunità. Għal sekli twal dawk in-nies li kienu jgħixu fir-raba kienu jiddisponu mid-drenaġġ tagħhom billi jitfgħuh f'xi fossa mħaffra fl-art jew inkella jużawh bħala fertilizzant. Dawk li kienu jgħixu mal-ġenb ta' xmara jew mal-kosta kienu jarmuh fl-ilma ta' xmara jew fil-baħar. Il-fatt li l-gżejjer tagħna huma mdawrin bil-baħar u li l-popolazzjoni ta' Malta kienet żgħira bil-maġġoranza tan-nies jgħixu fir-raba kienu kollha fatturi li jgħenu biex jirnexxielna neħilsu mid-drenaġġ. Id-drenaġġ joffri sfida serja. Drenaġġ mormi bla doċċ jistgħu jikkontamina s-sorsi tal-ilma u jikkawża mard serju, jew inkella jikkontamina l-ambjent b'danni kbar fuq in-natura. Illum, b'investimenti kbar, id-drenaġġ kollu tagħna jiġi trattat sabiex titneħħa kull materja solida jew kimika dannuża biex meta l-ilma trattat jintefa' l-baħar ikun nadif għajra l-batteri. Dan ifisser li hekk kif l-ilma trattat jitħallat mal-ilma baħar ma ssir ebda ħsara lill-ambjent marittimu tagħna. Il-ħafna investiment li sar mill-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma f'dawn l-aħħar snin fejn jidħol it-trattament ta' drenaġġ wassal għal kwalità ta' ilma li qed jiġi mormi fil-baħar ta' kwalità ħafna aħjar milli kienet tintefa' qabel. U dan ovvjament qed ikollu benefiċċju wkoll fuq iż-żona kostali. Qed ikollu benefiċċju wkoll fuq żoni ta' rikreazzjoni bħal bajjiet tagħna u anke fejn jidħol l-ekosistemi. Kwalità ta' drenaġġ li huwa trattat kollu għax f'Malta permezz ta' dawn 3 impjanti li għandna nittrattaw id-drenaġġ kollu qed itejjeb ukoll il-kwalità ta' żoni kostali ta' madwar Malta u Għawdex kollha. Il-fatt li għandna 3 impjanti li qed jitrattaw id-drenaġġ kollu bidlu l-mod ukoll kif aħna nirrelataw mad-drenaġġ mill-lat tal-immaniġġjar tal-ilma. Id-drenaġġ m'għadux xi ħaġa li rridu niddisponu minnha, imma offra opportunità ta' riżorsa ġdida bħal mai il-new water tagħna wkoll il-possibilità li intejbu il-kwalità taż-żoni kostali tagħna, allura kien pass importanti ħafna fejn jidħol l-maniġġjar tal-ilma b'mod holistiku għall-pajjiż. Id-drenaġġ fil-maġġoranza assoluta tiegħu huwa ilma. Huma biss 6 partijiet minn kull 10,000 li huma magħmulin minn materjal solidu jew organiku. Meta l-ilma tat-toilet wara li tiflaxxja jew l-ilma tas-sink, tax-shower jew washing machine jidħol fis-sistema ta' drenaġġ, dan jgħaddi minn netwerk ta' katusi twil aktar minn 1500 km, b'aktar minn 100 pompa illi waslu drenaġġ lejn wieħed mit-3 impjanti għat-trattament li qegħdin f'Tabarkat, ix-Xajra, iċ-Ċumnija, Limiti tal-Mellieħa u f'Ras il-Ħobs, Għawdex. L-impjant ta' Għawdex, parzjalment iffinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea, beda jopera fl-2007 u dak ta' Ċumnija iffinanzjat taħt il-5 protokoll Taljan beda jopera fl-2009. L-impjant f'Tabarkat kien imkabbar u mmodernizzat. Kuljum, dawn l-impjanti jitrattaw id-drenaġġ kollu ta' Malta u Għawdex, 67 miljun litru kuljum, f'sena 24 biljun litru drenaġġ. Dak li n-natura tagħmel fuq medda ta' ġimgħat, dawn l-impjanti jirnexxielhom jagħmluh f'inqas minn ġurnata, f'madwar 18-il siegħa biex inkunu eżatti. L-ewwel parti li jidħol fuq id-drenaġġ hija l-pumping station. Hemmhekk aħna nirċievu l-ilma kollu li jaqa' mill-gravity u mill-pumping station tal-Marsa. Hemmhekk fl-ewwel stadju aħna nneħħu l-partijiet kbar li jkunu fid-drenaġġ bħal tissue papers, wipes, dak kollu li jaqa' fid-drenaġġ jirċivu hemmhekk u nippruvaw nneħħu l-affarijiet kbar. Fit-tieni parti mbagħad jgħaddu minn screens iktar fini fejn inneħħu ramel, żjud
u kimiċi oħra bħal xaħmijiet oħra. Mbagħad jgħaddim il-proċess ta' fiżika u kimika. Aħna hawnhekk inħaltu żewġ tipi ta' kimika biex il-parti solida ta' drenaġġ tingħaqad, titqal u tinżel l-isfel u tissepara minn mal-ilma. Wara jmur ġo tankijiet oħra, għal-parti ta' nitrifikazzjoni. F'dil-parti ta' tankijiet teżisti bakterja differenti. Hemmhekk il-bakterja jkollha bżonn l-arja, għandna blowers apposta li jitfu l-arja l-ħin kollu. Dil-bakterja toqtol il-kumplament tal-kimiki li jkun hemm fid-drenaġġ biex finalment jista' jintrema l-baħar mingħajr ebda ħsara lill-ambjent. Il-parti solida ta' drenaġġ tmur ġo digester anaerobiku. Dan jinħadem għal 30 ġurnata fejn jipproduċi gass. Il-gass li nipproduċu aħna nħadmu 3 biogas generators li jipproduċu bejwet u ieħor ta' 1 megawatt li bih nħadmu 40% tal-impjant. Id-drenaġġ jiġi prinċipalment minn 3 sorsi differenti: mid-djar, mill-industrija u mill-operaturi tal-bowsers. Issa, kull tip ta' drenaġġ fih sustanzi fih li jekk ma jiġux trattati iniġsu l-ambjent. Issa, dak kollu illi jintefa' fid-drenaġġ huwa regolat bil-liġi. Jiġifieri jekk inti titfa' xi ħaġa fid-drenaġġ li mhux suppost fajta, fil-fatt tkun qed tikser il-liġi. Fid-drenaġġ ġej mid-djar tagħna insibu organiżmi bioloġiċi, partiċelli mikroskopiċi ta' plastik, sapun u xaħmijiet. Anki mediċini mormija fid-drenaġġ jikkontaminaw l-ambjent. Fl-ilma ta' drenaġġ industrijali insibu firxa wiesa ta' kimiċi li jinkludu prodotti magħmula miż-żejt bħal fuels u żejt tal-magni u kimiċi oħrajn fosthom aċidi, heavy metals, materjali radioattivi u mluħa. Anki skart ġej mill-agrikoltura jista' jkun ta' dannu għall-ambjent għax ikun fih pestiċidi, fertilizzanti u diversi nitrati. Id-Discharge Permit Unit fih dan il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma permezz ta' ħruġ ta' permessi, spezzjonijiet, monitoraġġ u nforzar tal-liġi iżomm kontroll fuq il-kontaminanti industrijali li jispiċċaw fid-drenaġġ. Ir-rwol tad-DPU huwa primarjament biex jinforza l-liġi tar-rimi tal-iskart likwidu fid-drenaġġ. Subsidiary Legislation 545.08. Ix-xogħol prinċipali tas-sezzjoni hija li tagħmel spezzjonijiet u ġbir ta' kampjuni mill-industrija Maltija. Fosthom minn lukandi, ristoranti, fabbriki, sptarijiet, impjanti ta' riċiklaġġ u anka irtietet. Kull entità industrijali għandha tapplika għal permess fih dan id-Discharge Permit Unit u jekk tinsab li hija konformi mal-liġi joħroġilha dan il-permess. Kull entità industrijali għandha jkollha dan il-permess biex tkun tista' topera f'Malta. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma permezz tal-laboratorji tagħha timmonitorja kull fażi tal-proċess sabiex tkun ċerta illi kull pass jilħaq il-livell ta' trattament mixtieq. Biex bekk il-prodott finali, jiġifieri l-ilma li jintefa' fil-baħar jew il-ħama xotta li tmur fil-landfill ma jkollhom l-ebda sustanzi li jpoġġu f'riskju l-ambjent naturali fuq l-art, taħt l-art jew fil-baħar u li fl-aħħar mill-aħħar jispiċċaw biex ikunu ta' dannu għalina wkoll. Aħna bħala laboratorju nieħdu kampjuni ta' drenaġġ ukoll biex nassiguraw li dak li qed jintrema l-baħar huwa kompatibbli ma' dawk il-rikomandazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Fil-laboratorju jsiru iktar minn 6,000 kampjun fis-sena biex ukoll nassiguraw li għal stage ta' wara għal purification għal new water ikun tajjeb. Kif qed taraw hija sistema komplessa illi sakemm taħdem tajjeb kollox sew, iżda xi kultant li responsabbiltà ta' wħud tikkawża intoppi kbar. Fl-2019 xi ħadd rema fis-sistema ta' drenaġġ materjal illegali illi rnexxielu jgħaddi mill-katusi mingħajr ma jsoddhom u jasal sal-impjant ta' trattament f'Tabarkat. L-iskart illegali imblokka s-sistema u l-impjant kellu jwaqqaf l-operazzjoni tiegħu sakemm tnaddaf, proċess illi ħa diversi ġranet. L-istorja repetit ruħha fi frar tal-2020, meta l-impjant ta' drenaġġ f'Ras il-Ħobs kellu jingħalaq sabiex jitnaddaf għaliex xi ħadd rema sustanza illegali illi ma setgħetx tkun trattata. Meta ikun hemm skart mhux permissibbli mill-liġi li jiġi mitfuq fis-sistema ta' drenaġġ, jinħolqu prinċipalment żewġ problemi. Waħda ta' blockages li jiġu kkawżati minn rimi ta' xaħmijiet, wipes u skart goff ieħor,
kif ukoll minn rimi ta' sustanzi korrożivi bħal axti jew inkella ilma li jkun fih ammonti kbar ta' melħ. Da jikkawża corrosion fis-sistema ta' drenaġġ il-pajpijiet kif ukoll anke l-pompi. Ir-riżultat aħħari taż-żewġ problemi li ġew kkawżati jisfa billi jiġi jisbroffa d-drenaġġ fit-toroq jew fil-bajjiet tagħna, ovvjament joħloq inkonvenjent lill-ċittadini, l-poplu. Kull sena, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma tonfoq madwar 3 miljun euro biex tnaddaf imblukkar u ssowwi ħsarat ikkaġunati minn materjal illi mhux suppost intrema fid-drenaġġ residenzjali. L-unika affarijiet illi għandhom posthom fid-drenaġġ huma dawk illi aħna bl-Ingliż nirreferu għalihom bħala the 3 Ps. P, poo and paper. L-iskart naturali tal-bniedem u toilet paper biodegradabbli. L-affarijiet li nistgħu nitfgħu fis-sistema ta' drenaġġ huma prinċipalment tlieta, P, poo and paper. Fil-fatt din hija wkoll kampanja li nidiet il-korporazzjoni biex tqajjem kuxjenza fil-poplu biex nkun nistgħu nippreservaw is-sistema ta' drenaġġ. Apparti dawk it-tlieta nistgħu nitfgħu wkoll ilma tal-ħasil tal-art ta' platti u borom, ħasil ukoll tal-iġene personali u ilma ta' ħasil ieħor. Min-naħa l-oħra affarijiet li mhux suppost jintefgħu fis-sistema ta' drenaġġ huma varji, però l-iktar importanti nsibu xaħmijiet tal-ikel, żjud tal-karozzi, żebgħat u tiner, kif ukoll ħmiex tal-annimali u anke affarijiet oħra bħal mediċini u pestiċidi. Daw kollha jagħmlu damage fis-sistema ta' drenaġġ kif diġà tkellimna qabel. Malta kienet l-ewwel pajjiż fil-Mediterran u s-seba' wieħed fl-Ewropa kollha illi beda jitratta id-drenaġġ kollu qabel ma jmur il-baħar. U bis-saħħa hekk il-baħar u l-kosta tagħna raw titjib ambjentali konsiderevoli. Il-bajiet ta' Ntuffiħa, il-Ġnejna, Anchor Bay u Paradise Bay m'għadhomx ikunu kontaminati bid-drenaġġ. L-istess jingħad għall-kosta tax-Xajra. Il-fatt li d-drenaġġ tagħna qed jiġi trattat kollu qed ukollu benefiċċju importanti ħafna fuq industri oħra, bħalma hi eżempju l-industrija tas-sajd, peress li l-kwalità tal-ilma taż-żoni kostali hija aħjar. Hemm ukoll benefiċċju importanti ħafna fuq il-bajjiet tagħna li llum ħafna minnhom huma klassifikati bħala Blue Flag Beaches u għalhekk qed tkun ukoll ta' benefiċċju għall-industrija tat-turiżmu. Illum nistgħu niftaħru illi għandna 11 bajja biċ-ċertifikat tal-Blue Flag. U meta tikkonsidra ċ-ċokon tagħna u l-limitazzjonijiet ġeografiċi tagħna, din hija kisba kbira. It-tragward li lħaqna permezz ta' dawn l-impjanti li id-drenaġġ kollu qiegħed jiġi trattat qabel jintrema fil-baħar qed ukoll jgħin il-Malta fl-implementazzjoni ta' direttivi tal-Unjoni Ewropea u għalhekk qed jgħin ukoll biex nilħqu tragwardi importanti minn dan lat ukoll. Dawn l-aħħar snin għamilna passi ieħor il-qudiem għaliex l-ilma illi joħroġ mit-trattament ta' drenaġġ lanqas għadu jintefa' kollu kemm hu l-baħar, iżda persentaġġ minnu qed ikompli jiġi trattat bi proċessi simili għal dawk imħaddma fir-reverse osmosis biex jiġi reċiklat fi new water li jista' jiġi użat fl-agrikoltura, fl-industrija u anke fit-tisbieħ tal-pajsaġġ. Iżda dwar in-new water u l-vantaġġi li ġab miegħu nitkellmu fil-programm li jmiss. Illum nixtieq nagħlaq billi nirreferi għal studju li sar fis-sena 2020 mill-Aġenzija Ambjentali Ewropea dwar il-kwalità tal-ilma baħar għall-hawn. Dan l-istudju sab illi 95% tas-siti f'Malta huma ta' kwalità tajba ħafna, anzi, eċċellenti. U dan kollu fil-maġġor parti tiegħu huwa riżultat tal-investimenti li sar fl-impjanti ta' trattament ta' drenaġġ. U għalhekk għandna iktar napprezzaw dik is-sistema moħbija wara kull flushing u wara kull sink. Din is-sistema mhux biss toffrilna kumdità, iżda wkoll tipproteġi l-ambjent tagħna, illi fl-aħħar mill-aħħar ingawdu aħna stess. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020.